B'investiment ta' €2,600,000 tnieda ġnien il-pjanti Maltin, proġett ta' studju u konservazzjoni ta' varjetajiet ta' pjanti lokali, partikolarment dawk indiġeni f'riskju li jintilfu. Dan il-proġett kofinanzjat mill-Fond Agrikolu Ewropew għall-Iżvilupp Rurali jinkorpora fih ċentru tal-viżitaturi u laboratorju ġdid tal-ittestjar ta' żrieraħ fiċ-ċentru tal-bioteknoloġija tal-pjanti f'Ħattart. Dan il-ġnien se jiftaħ il-bibien tiegħu għall-pubbliku aktar tard din is-sena u mfassal f'5 oqsma li jirrappreżentaw pajsaġġi differenti tal-ambjent rurali Malti. Dan bażla ta' pjanti tipiċi tal-isteppa u art iddisturbata, varjetà ta' arbuxelli ta' daqs baxxu medju, karatteristiċi tal-ambjent tal-art ċari, arbuxelli għolja u siġar żgħar li lokalment jiffurmaw il-habitat tal-makkja, siġar li fin-natura joħolqu l-boskijiet u pjanti assoċjati mal-bidja u ħxejjex agrikoli. Barra minn dan parti oħra importanti minn dan il-proġett u l-bini ta' tagħmir ta' laboratorju biex jittestja l-purità taż-żerriegħa. Il-proġett titejjeb ukoll laboratorji oħra diġà eżistenti li jistudjaw il-batterji, viruses, l-insetti, dud, il-fungi u l-mofof tal-pjanti. Dawn il-laboratorji jgħinu biex jiġu individwati mart u pesti li jagħmlu ħsara lil pjanti lokali. Faċilitajiet li huma importanti mhux biss għas-settur agrikolu għall-konservazzjoni tal-pjanti fejn nistgħu mhux biss nagħmlu xogħlijiet relatati ma' telf ta' siġar, ma' konservazzjoni botanika, imma fl-istess ħin ukoll qed nuru lit-tfal tagħna lis-settur edukattiv kif għandna nipproteġu l-ambjent. Fil-fatt il-proġett jinkorpora wkoll ċentru tal-viżitaturi fih dan l-istess ġnien li se jkollu diversi faċilitajiet edukattivi fosthom media room bl-aħħar teknoloġija u sala tal-konferenzi. B'hekk il-proġett sħiħ mistenni jattira żjarat ta' studenti ta' kull età u jkattar aktar għarfien fuq il-pjanti Maltin.